Nhar is-27 ta' Settembru, 15-il jum biss wara li ħareġ għal bejgħ l-iPhone 5, il-kumpanija Gold & Co ta' Londra ħarġet l-istess iPhone 5 bid-differenza li dan huwa indurat bid-deheb. Il-kumpanija Apple ħarġet l-iPhone 5 għal bejgħ fit-12 ta' Settembru li għadda u kisret rekord tant li bijat aktar minn 5 miljun wieħed fl-ewwel ġimgħa. Wara li kellha diversi rikjesti minn klijenti partikolari, il-kumpanija Gold & Co ta' Londra ħarġet 250 iPhone indurat bid-deheb, innumerati biex jiggarantixxu l-esklusività. Dan l-edizzjoni partikolari ta' iPhone ħarġet f'kaxxa tal-injam magħmula bl-idejn biċ-ċappetti u l-plakka indurati bid-deheb ukoll. Negozjant Malti siefer dirett lejn Dubai għat-tnedija u rnexxielu jakkwista wieħed minn dawn l-iPhones bit-total ta' 250 inbjaw kollha fi ftit minuti. It-tnedija saret f'The Collector's Palace f'Dubai Mall, l-ikbar shopping mall fid-dinja. Dan l-iPhone issa jinsab għal-wiri fil-ħanut The Notebook Center f'San Ġwan. Il-modell li sab triqtu lejn Malta għandu in-numru 24, b'kombinazzjoni l-istess numru ta' karati fid-deheb tiegħu.